Il-pulizija komplew bl-investigazzjonijiet tagħhom dwar l-att vandalu illi seħħ fuq familja minn Ħażebbuġ fejn li kieku ma kienx għall-intervent immedjat mill-pulizija mill-Għassa ta' Ħalqormi il-konsegwenzi kienu jkunu traġiċi. Min wettaq dan l-att rid ipoġġi f'periklu ċar il-ħajja tal-familja ta' kuntistabli tal-pulizija. Iskieti li kien hemm fit-triq il-poeta nazzjonali f'Ħażebbuġ inkiser blajjat tal-għajnuna minn familja illi sabet ruħha maqbuda fid-dar tagħha wara illi xi ħadd fil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa tefa' likwidu illi jaqbad mal-bieb tad-dar u taħ in-nar. Għal-ħabta ta' xi satej u nofs ta' filgħodu ġiet it-tifla tiġri u tqajjimna għax qalt li qalt li hemm nirien isfel, qalt li jew daħlunna. Omna niġru, ittawalt minn fuq għal-isfel jiena rajt il-bib ta' barra jaqbad. Fid-dar kien hemm Peter Aġus li huwa membru tal-Korp tal-Pulizija, martu Manuela, iż-żewġ uliedhom Analiża ta' 15-il sena u Antwan ta' 18-il sena u l-ġenituri ta' Manuela li għandhom 75 u 76 sena. Peter kien prontu ċempel lil kollegi tiegħu fl-Għassa ta' Ħalqormi u bluzu ta' 3 fire extinguishers ikkontrollaw in-nirien. Konni nisna ġaħolmax fil-li reqdin, omna, konna bla dawl. Manuela Aġus tirrakkonta illi għala paniku sħiħ minħabba l-biża' illi qabdithom. Paniku kellna u ħriġna fil-gallerija biex perspeċituna l-għajnuna. Tgħid illi b'xorti tajba l-likwidu li ntefa' mal-bieb tal-garax ma ħax in-nar u għalhekk irnexxilhom joħorġu barra mill-garax. Tgħid illi kieku ma kienx hekk kienu jinqabdu ġewwa bil-biża' illi nirien kienu jinfirxu għal fuq il-karozza u fuq dajsa illi kienu fil-garax. Kawża ta' nirien il-bieb ta' residenza kif ukoll il-faċċata ġarbu xi ħsarat. Il-Maġistrat Francesco De Pasquale qed imexxi inkjesta bl-għajnuna ta' diversi esperti.